Ġie mnieti uffiċjalment proġett ta' riċerka mmexxi mill-Istitut ta' Teknoloġiji tal-Ajru tal-Università ta' Malta li permezz tiegħu se jiġi żviluppat simulatur avvanzat għall-industrija tal-avjazzjoni. Dan huwa l-ewwel wieħed ta' xorta tiegħu f'pajjiżna, simulatur maħsub bħala mezz innovattiv għal taħriġ, analiżi tad-data u testijiet f'dan is-settur. Il-proġett hu parti minn 10 inizjattivi oħra ta' riċerka ffinanzjati mis-Segretarjat ban li jsaħħu l-infrastruttura teknoloġika u jpoġġu lil Malta bħala punt ta' referenza għal riċerka u innovazzjoni fir-reġjuni. Il-Gvern qed jinvesti fit-teknoloġija mhux biss biex nilħu l-istandards Ewropej, imma biex inkunu minn ta' quddiem net fuq sma speċjalizzati. Dan il-proġett f'dan il-qasam kruċjali se jwassal għal taħriġ ta' klassi internazzjonali li se jgħin lil-linji tal-ajru lokali joperaw b'aktar effiċjenza u b'impatt ambjentali baxx. Bażikament dan il-proġett għandu lan li joħloq infrastruttura avvanzata ta' simulazzjoni li mhux biss tipprovdi taħriġ tekniku imma wkoll tappoġġja t-testijiet operattivi u tal-proċessi. Dan jagħti spinta lil kompetenzi tekniċi lokali iżda joħloq ukoll opportunitajiet għal kollaborazzjonijiet ma' industriji barranin. Permezz ta' proġetti bħal dawn jixed li impenta l-Gvern biex joħloq ekosistema sħiħa ta' innovazzjoni li taqgħet ir-riċerka, l-industrija u t-taħriġ professjonali pilastri ewlenin għal futur sostenibbli u teknoloġiku ta' pajjiżna.